Fegejn, l-odwa tajba l-Norbert u l-Stephanie, ma nafxek mux għat tissimawna, l-odwa tajba. Bonġu, Rodrik, nsellem li kem semmija kolla ta' Radio Malta. Ekku, għadin l-Ungerija issa u xek. Ija, ekku, tajjeb. Kif in il-ħajja l-Ungerija u semmu naftit il-pajizi, kemm inti u anka Stephanie, issa kemm ilkom ġraniet? Ilkom il-fuq minn 100 żgur. Mela, l-lum hija l-136 ġurnata. 136 ġurnata ġifiri dal-waqt najdu kważi 6 xhur u xek. Mela, 8 ta' Diċembru nagħlqu 5 xhur. 5 xhur. U kemm beħsibkom iddumu? Għandkom hekk pjanat sa kemm beħsibkom iddumu? Ejja ngħidu kemm mela, biex iwieġbek għall-ewwel mistoqsija l-Ungerija hija pajjiż bellezza bħal komplement li dorna l-14 il-pajjiż li ieħor kollha. Issa bħala pjan ta' żmien il-ħaġa li il-pjan laqqas kien li nagħmlu 5 xhur fil-verità, kienet short distance bħala pjan. Imma ovvjament ċirkostanzi nbidlu, bħala ċirkostanzi hemm minn 3 xhur kellna ntawlu, ovvjament kieku xtaqna niġu mill-Bosnija u mis-Serbja, ma stajniex. All right. Ma stajniex niġu hemm ħabb ovvjament regoli ta' kwarantina li tittamel 15 ġurnata barra mill-pajjiż hemm dark red zone. Ġifieri pjan laqqas hemm messaġġ hemm. Fimtek, ir-raġuni li sanka nisimgħu ovvjament madwar l-Ewropa bħalissa anka każijiet li qed jerġgħu jitilgħu naħseb minn hawnhekk ukoll nagħmlu appell. Kemm huwa importanti li aħna bħala poplu wkoll li dejjem jew nkomplu nkunu dixxiplinati u anka responsabbli fejn jidħol. Nimmaġina li anka intkom toqgħodu attenti. Kelkom sfid oħra ġifieri kif qed tajtajb inti ma kienx ippjanat li dan iż-żmien kemm pajjiżi mortu s'issa ġifieri qed ngħidu 14 il-pajjiż Norbert. Eżattament, hemm 14 il-pajjiż, ekku. Mill-aħħar kollagament li għamilna morna konna l-Bosnja, morna 15 ġurnata s-Serbja, u l-komplement hemm tħanna l-Ungerija mbagħad. L-Ungerija, minn din l-esperjenza kollha, ma jien nixtieq forsi ħafna jgħidulek imma minn din l-esperjenza kollha 14 il-pajjiż madwar l-Ewropa u fadlilkom ukoll xi tkomplu dduru. Li daw pajjiżi li intkom m'għandkomx familjari magħhom, kif qed ngħidu intkom kull maqbatu ġifieri basket ġarejtu ftit ħwejjeġ magħkom u tlaqtu għalun it-triq kif jien ngħidu aħna bil-Malti. Eżatt. X'għalmitkom hekk għax jgħidulek ħafna forsi ħanħalli fidejkom. Mela, talmek ħafna, Rodrik, il-ħaġa li kif konna minna fl-aħħar kollagament li titlaq basket. F'dawn iż-żminijiet iktar diffiċli forsi minn iż-żminijiet ta' qabel jalmu ħafna. Pajjiżi ġodda li jiena kollha, nies ġodda, kulturi ġodda, reliġjonijiet ġodda, ġifieri li qed tintaqa' ma' dawn in-nies, qed titgħallem fuq dawn l-affarijiet kollha diġà biżżejjed. Infatti nista' nikkonferma li l-Ungerija hemm kemm innawek s'issa għadna man-nies tal-lokal, dik hija esperjenza ovvjament waħda mill-isbaħ esperjenzi li nesperjenzaw. Meta qed tgħix man-nies tal-lokal isajwulek l-ikel tal-lokal, ġifieri ovvjament huma konna xi ħbieb f'pajjiż li forsi ntqajna magħhom Malta jew f'pajjiżi oħrajn. Tifhimni ġifieri ma normalment ma tkunx taf ħafna nies ovvjament. Ekku, eżatt. Issa meta tngħidu intkom it-tnejn ħallejtu x-xogħol warajkom ukoll u x'hekk ġifieri intkom battu bħala budget forsi jgħidulek imma daw telqu diversi pajjiżi hekk. Nimmaġin li għamiltu ħafna homework qabel tlaqtu. Il-budget tagħkom iddeċidejtu bħala budget għax xi ħaġa li tammira jien nammira lilkom li xtaqtu kienet ħolma kienet ila u mortu fl-iktar sitwazzjoni l-dinja kollha qiegħda taħdin is-sitwazzjoni tagħha wkoll. Mela, il-xogħol li jrid isir qabel speċjalment f'dawn iż-żminijiet ħanitkellem fuq COVID wise jiġifieri li l-ewwel ħaġa li taħseb għalija insurance li tkopri l-COVID. Għax hawn minn forsi jsaqsina ma tibżgħux li reġgħu talajn il-każijiet Ewropa u affarijiet minn dawn ovvjament l-ewwel ma ttekiljajn aħna insurance li jekk inqala problema fuq COVID li nittekiljaw li konna moħħna mistri hemm xi ħaġa covered. Issa, apparti minn hekk ovvjament hemm dak bħalma talajn il-każijiet l-Ungerija, ovvjament talajn il-każijiet Malta, jiġifieri mill-point of view tagħna naraw li
nistgħu nkunu bil-COVID Malta, nistgħu nkunu bil-COVID l-Ungerija jew pajjiżi oħrajn. Jiġifieri hemm ovvjament issa bħala budget kif qed ngħidu hemm is-sabiħ ta' din l-avventura li qed nagħmlu aħna bħal ħafna li jagħmlu bħal ħafna li qed jagħmlu hemm li tkun on a budget. Hemm għax kulħadd għandu l-istil tal-avventura li joqgħod man-nies tal-lokal, aħna nfittxu ħafna countryside jiġifieri hemm bħala natura u affarijiet minn dawn jiġifieri ma tantx aħna nistgħu immorru ġosti fiżu jekk jiġifieri ma tkunx il-prijorità. Iktar avventura ta' dawk li ħafna turisti ma jmorrux. Konnet nitkellmu anke smajtek tajt dwar il-COVID, forsi d-differenza li aħna bħala poplu, hemm persentaġġ qawwi bħala poplu li aħna wkoll ħadna il-vaċċin li dik jagħmel tajjeb għalkemm il-każijiet ikunu qed narawhom tilajn, imma naħseb li ħaġa tajba li ħafna persuni, hemm ħafna nies ukoll għalkemm li nkunu ħadna l-vaċċin dejjem huwa importanti li xorta waħda noqogħdu attenti. Imma meta nagħmlu paragun anke fejn jidħol bħala pajjiż wieħed mill-iktar pajjiżi li ħadna wkoll bħala percentaġġ ta' ekku. U issa looking forward jien issa wieħed minn dawk in-nies li qed inħares il qudiem li kif ikolli l-opportunità li nieħu tielet doża bħala booster noħodha wkoll. Ġifieri naħseb dik hija importanti. Ovvjament hija ħara il-COVID hija ġiet ħaġa stressanti hemm għad-dinja kollha, naħseb li nkun darba li anke aħna nibgħatu tagħna hekk jiġifieri li s-suġġett jaqa' fuq l-istess ma' kulinkwa pajjiż, ma' kulinkwa ħbieb li jkollok ġifieri għand tistaqsi kif inhi s-sitwazzjoni tal-COVID u affarijiet ġifieri hemm naħseb konsidraw lilna nfusna fortunati hemm li kienu ċans nagħtu l-vaċċin fi żmien qasir jiġifieri għataw pajjiżi li għadhom aslaqmu 30% tal-pajjiżi jiġifieri. Ekku. Xi tgħidilna issa, pereżempju qed nitkellmu dwar l-Ungerija, titkellem ukoll dwar pajjiż pereżempju aħna dwar l-Ungerija nisimgħu ħafna affarijiet. Intkom qed jirnexxikom li tgħixu man-nies tal-lokal, in-nies meta ngħidu nies tal-lokal, ħafna minnhom li ma jkollhomx dik l-esperjenza li jkunu taqattaw ma' turisti ġifieri tal-lokal. U meta nara anke ritratti tagħkom fuq Facebook, forsi anke tagħmlu paġna inti flimkien ma' Stef fuq Facebook anka tellaw dawk ir-ritratti kollha l-esperjenza tal fuq minn ġurnata għal dawk li forsi mhumiex ħbib magħkom fuq Facebook ikunu jistgħu jaraw l-esperjenza tagħkom intkom naraw ħafna kampanja mill-isbaħ għandkom ħafna montanji. Mela, il-paġna hija works in process, għandna xi pjanijiet għall-futur ukoll hemm jiġifieri għandna avventuri oħra pjanati. Kun onest, miegħek jiġifieri hemm ħafna affarijiet works in process. Ovvjament ma tkunx tixtieq li eżek tiżvera affarijiet minn dawn, imma hemm kollox hemm pjanijiet jiġifieri hemm anke forsi meta ninżlu lura Malta hemm pjanijiet ġodda wkoll li qed naħdmu fuqhom ukoll. Tajjeb, ġifieri ħajkolkom ħafna affarijiet interessanti. Norbert, ma nafx hekk Stefani ma tixtieqx tgħid xi ħaġa wkoll l-esperjenza tagħha minn hawnhekk. U l-esperjenza tagħkom li intkom ovvjament 24 siegħa dejjem minn post tal-ieħor, ġifieri dejjem tkunu qegħdin tmorru minn post tal-ieħor ukoll. Għalkemm tkunu ġo l-istess pajjiż, imma minn post tal-ieħor, ġifieri l-esperjenza tagħkom. Ma nafx Stefani wkoll ma ħadd kelmek Stefani u ħatejlek fuq l-esperjenza tagħha. Alright, ekku, eżatt. Mela, l-odwa tajba wkoll lilek Stefani. Lilek ukoll. Bonġu, tallimtu naħseb tqumu aktar kmieni jiena, nimmaġina li dejjem tqumu aktar u jirnexxilkom toqgħdu kmieni jew le. Min fimni jiddependi, mhux dejjem l-istess. Inqumu kmieni ġieli le iktar dejjem tard imma tafili u dejjem qabbli. Issa ħan saqsi dil-mistoqsija, nimmaġina li Malta kelkom, ovvjament dak il-kumdi ta' kollu li tmur issib is-sodda tiegħek u dejjem ma tafx ħatkunu ħadd isir. Kif bidlitlek anka il-ħajja tiegħek u l-mod kif taħseb illum il-ġurnata? Għax żgur hija partija avventura, hija esperjenza li titgħallem ħafna minnha wkoll. Ekku, li fimni, mhux dejjem ħassib sodot komdi, ħattorqod fejn ħassib, fis-sens jekk qiegħed għand in-nies offrewlek li offrewlek, aħna napprezzaw kollox għajmin norqdu fejn jiġi, maħniex dak it-tip piki noqraw fejn ħanorqdu. Meta jkollna ċans norqdu ġo soddakom dan ħossuna aktar laki ovvjament, imma ma nsibux jiġifieri dik il-problema. Kollem kien irqadna s'issa nista' ngħid minn malar tal-fuq sufani sodot.
Interessanti, avventura interessanti. Aħna minna ħatana jekk alla jrid tkunu għadkom barra, 4 ġimgħat oħra nerġgħu nagħmlu kollegament ieħor. Forsi jkun anke l-ħabta tal-miliet u tajdun anke l-esperjenza tagħkom issa fil-miliet min jaf fejn tkunu. Ġifieri qed nimmaġina li naħseb miliet u l-ewwel tas-sena ħatkunu tqattaw ħadkom lilin minn artna. Jiddependi kollox skont il-miżuri tal-Covid, Rodrik. Għax jaf kif qed ngħidu hemm il-pjan kien li ninżlu wara 3 xhur u aħna dejjem kemm il-familjari u kemm il-ħbieb jiġifieri li il-pjan li mmorru 3 xhur jaf jindumu tikkażajr inqas jew tikkażajr iktar. Ovvjament, imma m'għandna xejn li jżommna li tgħid li isu hemm xi għaġla biex nżlu lura jew da ġifieri dak qed ngħidu hemm jaf naqbżu l-miliet l-ewwel tas-sena u jaf ma naqbżuhomx ukoll. Ekku, eżatt. Ma nistgħu nagħmlu aħna jekk fil-każ ekku, u jekk fil-każ anke nġibukom xi darba magħna hawnhekk fuq ir-radju u tgħidulna mbagħad l-esperjenza kollha dwar dak kollu li tkunu għamiltu. Imma nkun qed nitkellmu jiena minn ħadd inawguralkom ħudu iktar gost ovvjament l-Ungerija jiena nieħu pjaċir nara dawk ir-ritratti mill-isbaħ u nammira ħafna li id-deċiżjoni li għamiltu kienet ħolma li bis-saħħa tagħkom it-tnejn qed tagħmluha realtà li din żgur ħatibqa' magħkom tul ħajjitkom kollha. Thank you. Grazie Rodrik. Awguri lilkom, grazzi ħafna. Hemmhekk lil il-ġurnata u l-weekend it-tajjeb. Tanti ħor lilkom, awguri, grazzi ħafna. Grazie. Grazzi hemmhekk lil Norbert u grazzi wkoll lil Stephanie. Paul John, interessanti ħafna u l-avventura. Ħafna avventura. Jien nammirhom ħafna li Jibsa, ġifieri mhijiex faċli. Is-sitwazzjoni tal-lum mhijiex faċli, imma tammira ħafna li kellhom il-kuraġġ u għamluha. Eżattament, għandhom determinazzjoni, għadhom żgħar, ġifieri meta tkun żgħir iktar ikollok dik il-ħedd avventura u xek. Kollox kontra, ġifieri barra li għandek li tivvjaġġa u kif huma kundizzjonijiet tagħhom, għandek il-Covid, ġifieri. Il-Covid u bħassa jisa terġa' terfa' rasa, ġifieri irridu joqgħdu ferm attenti. Eżatt, fil-fatt jidher li wkoll huma joqogħdu wkoll ħafna. Għalhekk hemm ħadu l-insurance għalihom. Eżatt. U ovvjament ikunu qegħdin joqogħdu attenti li tħu li hija f'sitwazzjoni ma kienet ħolma li jagħmlu realtà meta filli għal 3 xhur f'daqqa waħda li ddum iktar. Ja ħosta ħajkunu mal-mili. Ekku, eżatt. Ikunu magħna wkoll nkun qed inġibhom anke fil-programm tagħna jgħidulna dwar l-esperjenza tkun xi ħaġa ituna anke stampa iktar ċara. U xi esperjenza eżatt meta titkellem magħhom. Eżatt. Min jaf